Il-priorità tal-Gvern hija li fil-qasam tal-ambjent Malta tkun fl-istess livell tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat ħabbar illi sal-aħħar ta' din is-sena il-Gvern se jkollu pjan għall-maniġjar tal-iskart. Waqt laqgħa li l-Ministru Brincat kellu mal-Malta Business Bureau huwa saħaq illi l-mod kif qiegħed isir il-ġbir tal-iskart f'pajjiżna hija sitwazzjoni illi kulħadd qiegħed jitlef minnha. Qal illi l-miri mhumiex qegħdin jintlaħqu u għalhekk is-sitwazzjoni trid titranġa. Waqt li irringrazzi lil Malta Business Bureau għall-inizjattivi li qiegħed jagħmel għal ħarsien tal-ilma, irrikonoxxa x-xogħol siwi li qed jagħmel fil-qasam kummerċjali. Brincat faħħar ix-xogħol illi jagħmlu fuq il-proġett tal-ilma u inkoraġġixxa lil Malta Business Bureau sabiex juri l-istess impenn fuq il-proġett ta' maniġjar tal-iskart. Il-Ministru Brincat wara xewqa sabiex aktar nies jiggradwaw fil-qasam tal-waste management sabiex il-komunità kummerċjali titjieb. Minnaħat jew il-Malta Business Bureau ringrazzja lill-Ministru għax-xogħol li qiegħed jagħmel f'dan il-qasam. Il-Malta Business Bureau saħaq li jemmen fis-sostenibilità fil-waqt li wassal messaġġ ċar ta' kuxjenza aktar aħjar fil-qasam tal-ambjent. Il-Malta Business Bureau ukoll wara xewqa li b'kollaborazzjoni mal-Gvern jiġu indirizzati l-għanijiet prinċipali li Malta għandha fil-qasam tal-maniġjar tal-iskart sal-2020.